Il-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista mmexxi minn Joseph Muscat irnexxielu jikteb l-istorja dan billi kiseb l-ikbar żewġ maġġoranzi elettorali fil-pajjiż. Kemm jien gburi illi bir-riżultat illi ksibna l-bieraħ kienet biss l-ewwel darba f'41 sena li dan il-partit rebaħ żewġ elezzjonijiet fuq xulxin. U żewġ elezzjonijiet intrebħu bl-ikbar żewġ maġġoranzi fl-istorja ta' dan il-pajjiż. Quddiem baħar ta' nies li nġabru fit-triq ta' quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun, il-Prim Ministru ringrazzja l-poplu kollu tal-fiduċja li wera fih. Iċ-ċelebrazzjoni se ssir nhar is-Sibt li ġej fil-Fosos u raġuni għaliha hija waħda kbira. Malta tagħna l-koll għażlet l-aqwa żmien. Kemm jien gburi bikom, kemm jien gburi bil-Maltin u l-Awċin. Grazzi ta' din it-turija kbira ta' fiduċja lil tant eluf ta' Maltin u Awċin. Grazzi lil dawk l-eluf illi bil-vot tagħhom ikkonfermaw ir-riżultat elettorali tal-2013 issa fl-2017. Biex dan kien possibbli dan il-moviment irnexxielu jeleb l-iktar kampanja negattiva li għamel il-Partit Nazzjonalista tul iż-żmien. Il-Prim Ministru qal il-poplu konferma l-fiduċja fil-moviment minkejja waħda mill-aktar kampanji negattivi fl-istorja tal-pajjiż. Ikkonfermajtu din il-fiduċja f'dan il-moviment minkejja waħda mill-aktar kampanji negattivi fl-istorja tal-pajjiż. Minħaseb li l-poplu Malti u Awċi se jagħżel in-negattività ma jafx lil Maltin u lill-Awċin. Il-Maltin u l-Awċin jaslu l-pozittività, l-ottimizmu, l-enerġija, ir-rida tajba, l-għaqda, l-ugwaljanza. Il-Prim Ministru żied li din l-enerġija trid tinbidel f'aktar għaqda l-pajjiżna li telep il-mibeda u l-attakki personali. Issa irridu naqdu lil dan il-pajjiż mill-ġdid. Jiena u Marti l-iktar żewġ persuni flimkien mat-tim tagħna li ġejna attakkati. Imma mhux se nżommu qrusa, mhux se nżommu mibeda f'qalbna. Aħna rridu u nappellalkom biex kull waħda u wieħed minnkom fil-jiem li ġejjin tgħinuni ħalli naħdmu ma' kull min irid jmexxi lil Malta l-qudiem. Dan huwa l-moviment tal-Maltin u l-Awċin kollha. Malta trid tkompli mixja l-qudiem, trid tkompli taspira, trid tkompli turi li dan huwa l-aqwa żmien għal kulħadd. Sa dakinhar inwasslu l-messaġġ illi Malta ma waqfitx nofs triq, inwasslu l-messaġġ li dan il-pajjiż ħajkompli miex il-qoddim, inwasslu l-messaġġ li għal-ġenituri tagħna ġej l-aqwa żmien, għaż-żgħażagħ tagħna ġej l-aqwa żmien, għall-anzjani tagħna ġej, għal-min irid qabża liberali ġej, għal min irid l-għaqda nazzjonali ġej.
għaliex l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej!